Il-Partit Nazzjonalista jirrispetta u għandu fiduċja assoluta fl-Awditur Ġenerali u fl-uffiċjali kollha tal-NAO u għalhekk importanti li dan l-uffiċċju jibqa' jaħdem fl-aqwa interess tal-poplu Malti u għawċi kollu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg fit-tmiem żjara li għamel lill-Awditur Ġenerali Charles De Guara. Matul il-laqa Bernard Grieg kien informat fid-dettall dwar il-ħidma ta' dan l-uffiċċju filwaqt li sema wkoll dwar l-isfidi li dan l-uffiċċju iħabbat wiċċu magħhom. Jiena l-ewwel ħaġa rid ngħid li għandi fiduċja fl-istituzzjoni tal-Awditur Ġenerali fil-ħaddiema li jaħdmu hawnhekk. Illum kelli l-opportunità nara aktar mill-qrib kemm hawn nies li għandhom interess tassew li wettqu dmirhom skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna mingħajr biża' u favur. U allura l-persuni li jaħdmu hawnhekk imma lil kull uffiċjal pubbliku inkomplu nqawwilu qalbu illi iva huwa għandu l-opportunità li jagħmel il-pajjiżu aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid jara li l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jissaħħaħ billi fost l-oħrajn bl-emendi meħtieġa fil-liġi jingħata l-poter eżekuttiv li jakkwista l-informazzjoni li jkollu bżonn. Kompla li l-Awditur Ġenerali spjegalu kif fost l-oħrajn l-uffiċċju mexxi minnu jinvestigaw ukoll is-sitwazzjoni tal-faqar fil-pajjiż. Dan fil-waqt li jara l-uffiċjali pubbliċi kollha iwettqu xogħolhom b'integrità. Naħseb illi hemm bżonn illi nimxu aktar f'din id-direzzjoni biex tassew ikollna Awditur Ġenerali illi jkun qed jagħmel iktar ġid il dan il-pajjiż. Smajna wkoll kif l-Awditur Ġenerali għandu interess li jkun hemm anke aktar integrità fl-uffiċjali pubbliċi f'dan il-pajjiż. Bernard Grieg qal li kemm l-Awditur Ġenerali kif ukoll kull uffiċjal pubbliku ieħor għandhom jaraw li jagħmlu lil pajjiż naħjar waqt il-qadi ta' dmirijietom. Dawn l-istituzzjonijiet qegħdin hemmhekk biex iħarsu il-ġid ta' dan il-poplu, il-ġid ta' dan il-pajjiż u aħna bħala politiċi għandna l-obbligu li nibqgħu nsemmaw kemm huwa neċessarju propju dan l-irwol. Minnaħa tiegħu Charles De Guara ringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista għall-interess li wera fil-ħidma tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Dan fil-waqt li anke tal-opportunità lil Bernard Grieg jipparteċipa f'laqgħa virtwali tal-uffiċċju. Matul iż-żjara, Bernard Grieg kien akkumpanjat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Mario De Marco, Teris Komodini Kakija u Beppe Fenekadami li wkoll iċ-Chairman tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi.